Maħtuf mill-establishment nazzjonalista, il-kampanja ta' Adrian Delija qabdet ir-ritmu li kienu qed jistennew. Taqta' għal xi żewġ membri parlamentari li għal raġunijiet personali mhux qed jissapportjaw lil Delija, l-establishment kollu qiegħed jagħmel ħiltu biex jerġa' jeleġġuh kap 5 snin wara li keċċewh. Dan ġie żvelat mill-Gazzetta Kulħadd fejn ġie rappurtat li dawn it-telefonati qed isiru wkoll minn Jason Azzopardi. Ġie rappurtat kif fil-ġimgħat li għaddew Azzopardi beda jċempel numru ta' deputati, kunsilliera u tesserati biex jikkonvinċihom jivvutaw lil Delija. Il-Kulħadd irrappurtat li t-telefonata Azzopardi kienu immirati lejn nies li 8 snin ilu kienu jappoġġjaw lil Adrian Delija u llum mhux qed jagħtuh l-istess appoġġ jew saħansitra qegħdin jikkanvażjaw lil Alex Borg. Ġie rappurtat li kif l-establishment qed jgħin kull mod li jista' biex juri l-appoġġ tiegħu lil Delija u dan jirrifletti mill-attivitajiet li tisiru wkoll. Il-Kulħadd qalet ukoll kif Alex Borg mhux jgħin lilu nnifsu laqqas dan minħabba id-dikjarazzjonijiet li qed jagħmel qiegħed jagħti raġun lill-establishment li kontrih għaddej b'kampanja li mhux ippreparat. Evidenti kien in-nuqqas ta' pjan fid-dikjarazzjoni dwar il-housing affordabbli meta Borg ippropona affarijiet li ilhom snin twal attwati minn dan il-gvern. Borg għamel dan wara li Delija kien ħareġ bil-proposta li għamel database dwar id-djar vojta biex isolvi il-problemi kollha tal-housing. In-nies ta' madwar Delija u nies qrib tagħhom qed jitkellmu b'ċertu konfidenza dwar kif sejra l-elezzjoni, inkoraġġati mill-fatt li f'din l-elezzjoni l-establishment huwa kollu ma' Adrian Delija. Il-kulħadd temmet tajt kif lil Alex Borg ħalloh waħdu Marej Bezzina, Bernard Grek, Elix Perici Kalaxxone u Beppe Fenekadami għax ma jistax jagħmel mod ieħor.